Ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni li bdew isiru fil-passaġġ prinċipali tal-Blue Lagoon f'Kemuna qegħdin isiru mingħajr permess maħruġ mill-awtorità dwar l-ambjent u r-riżorsi u kif fisret l-għaqda Friends of the Earth Malta dan huwa inkwetanti. Għal kuntrarju tal-impressjoni mogħtija mill-Ministeru għal Għawdex li fi stqarrija ddikjara li kien hemm l-approvazzjoni mill-awtorità tal-ippjanar, Friends of the Earth Malta tista' tikkonferma li l-applikazzjoni biex isir dan ix-xogħol f'Kemuna li tmur lura l-2018 għadha pendenti. L-għaqda fil-waqt li kundannat din l-azzjoni qalet li dawn ix-xogħlijiet se jwasslu biex jikkawżaw ħsara ambjentali kbira. Iżda l-Ministeru ta' Għawdex ma tal ebda widen għal dan u x-xogħol illegali f'Kemuna beda jsir xorta waħda. Skont il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent u t-tibdil fil-klima Robert Kutajjar, din saret tendenza fejn xogħlijiet illegali qegħdin jitħallew jiġu kummissjonati minn diversi awtoritajiet governattivi bħalma ġara riċentament f'Haddingli. Dak li qegħdin naraw f'Kemuna illum pratikament qed naraw jiġri f'kull xogħol ieħor jew f'ħafna mix-xogħlijiet li l-Gvern qed jagħmel. Pratikament il-Gvern qiegħed sfaċċatament jikser il-liġijiet tal-pajjiż, jikser ir-regolamenti ambjentali u dan għall-Oppożizzjoni mhuwiex aċċettabbli. L-appell tagħna lill-Gvern huwa li għandna l-obbligu bħala pajjiż illi inħarsu l-ambjent ta' madwarna. U l-Oppożizzjoni għalhekk qegħdin hawnhekk illum Kemuna, għaliex Kemuna wkoll hija żona oħra protetta u x-xogħlijiet li qegħdin naraw isir mill-Gvern propju hawnhekk qegħdin naraw ksur sfaċċat tar-regolamenti ambjentali iktar minn hekk. Qed isir xogħol bla permess. Il-Gvern bħal donnu ħadrawha f'Malta, f'Għawdex u issa anka f'Kemuna illi l-ewwel imur ikisser u mbagħad jipprova jġib il-permessi. Għall-Oppożizzjoni din mhux aċċettabbli. Robert Kutajjar fakkar li dawn ix-xogħlijiet qed isiru fuq art ODZ u f'żona sensittiva sit ta' Natura 2000. Min-naħa tagħha Friends of the Earth Malta saħqet li l-ebda ministeru jew entità ma għandha tikser il-liġi sabiex tikseb aktar popolarità politika. Desiree Grek għal Net News minn Kemuna.